Dawk li kienu l-moħħ wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia għadhom qed jiġru barra, hija ċara, qed ikunu protetti, imma aħjar nieqaf hawn. Hekk stqar l-avukat Charles Merċieqa meta fil-qorti komplit il-kompilazzjoni tal-imprenditur Jorgen Fenech bl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ribatti u jgħid li dan il-kliem li ntqal fl-awla kien biss show mid-difiża ta' Jorgen Fenech. Kienet seduta imqanqla ferm dik tal-ħamis bid-difiża titlob ripetutament sabiex tiġi preservata l-evidenza inkluż mit-telefon ċellulari tal-akkużat. L-avukat Merċieqa insista li jekk il-klijent tiegħu mhux se jingħata dritt jagħti l-evidenza tiegħu se jkun qed jitlob biex il-kompilazzjoni tkun dikjarata nulla. Charles Merċieqa qal li Jorgen Fenech għandu recordings li jista' jippreżenta bħala evidenza u li jikkontradixxu dawk li diġà nstemaw fil-qorti. Il-qorti qalet li l-ġimgħa se tkun qed tittieħed deċiżjoni dwar liema evidenza għandha tiġi mogħtija jew le u għal dan il-għan se jkun preżentat digriet. Intant, fl-istess seduta, l-ispettur Keith Arnost qari li l-Pulizija tinsab imħasba dwar is-sigurtà tax-xhud tal-Istat Melvin Tewma. Il-kompilazzjoni ta' Jorgen Fenech se tkompli fis-6 ta' Ottubru li ġej. Għal Fenech qed jidhru l-avukati Gianluca Caruana Carin, Marion Camilleri u Charles Merċieqa, filwaqt li f'isem il-familja Caruana Galizia qed jidhru l-avukati Therese Komodini Kakija u Jason Azzopardi.